Fil-Kottonera dejjin proġetti sbieħu importanti biex fiż-żona ikun hemm postijiet aktar aċċessibbli. Fin-nofsinhar tal-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela żar bosta proġetti u segwa mill-qrib il-ħidma fuq diversi inizjattivi fil-Kottonera. Biżjara fl-Isla, f'Bormla, il-Birgu u l-Karkara assista l-akbar investiment u proġetti ta' tisbieħ u riġenerazzjoni. Il-Prim Ministru beda biżjara tiegħu billi permezz ta' tal-linja Card uża mingħajr ħlas is-servizz tal-feri fil-Port il-Kbir mill-Belt għal Bormla. Tul il-vjaġġ qasir akkumpanjat mill-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet, Dr. Abela kellu ċans jitkellem man-nies li nsertaw fuq l-istess vjaġġ. Mal-wasla tiegħu mexa l-Isla fejn segwa xogħol fuq il-proġett ta' riġenerazzjoni fid-daħla tal-Isla. Il-proġett imexxi mill-Korporazzjoni Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir qed jara r-restawr ta' swar, il-mini u l-Gardjola, ikona marbuta mal-Isla. Fil-preżenza wkoll tal-Ministru għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli u s-Sindku tal-Isla Clive Police, Dr. Abela ra l-veduti mill-isbaħ tal-Port il-Kbir minn fuq is-swar. Minn hemm mar fiċ-ċentru ta' matul il-jum għall-anzjani f'Bormla fejn minux beda jingħata servizz marbut mal-anzjanità attiva. Hemmhekk fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċivelli, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja u s-Sindku Bormlis Marco Aġus tkellem mal-anzjani u nota servizz fil-komunità favur l-anzjanità attiva. Ma naqasx li bejn postu ieħor fit-triq il-Prim Ministru kompla jiltaqa' man-nies tal-Kottonera. Fil-fatt innota kif kull komunità ħaqqa l-aqwa kwalità tal-ħajja u servizzi tajbin. Minn Bormla il-Prim Ministru mar il-Birgu fejn mal-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet segwa xogħol infrastrutturali li qed isir fuq żewġ pontijiet taħt Sant'Angelo. Wieħed minnhom se jkun għal dawk bil-mixi biss fejn se jingħata aċċess aktar sigur. Fil-Birgu kien hemm ukoll is-Sindku John Boxall. Ftit il-bogħod minn Sant'Angelo imbagħad il-Prim Ministru mexa lejn il-klabb ta' regatta tal-Birgu fejn qed isir xogħol ta' tisbieħ fuq il-post permezz tal-involviment tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-Dikasteru tax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia, il-Prim Ministru sama l-ħsibijiet ta' rappreżentanti tal-klabb li kattru in-namra mal-isport tradizzjonali tar-regatta. Ftit pass il-bogħod lemaħ xogħol li kienet isir ta' tindif u flimkien mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield irrimarka l-ħtieġa li flimkien ma' riġenerazzjoni fil-Kottonera ikun hemm ħidma importanti favur iż-żamma ta' post sabiħ. Kien miss imbagħad ix-xatt tal-Kalkara fejn għaddejjin xogħlijiet importanti biex quddiem il-Knisja Parrokkjali ikun hemm pjazza aktar miftuħa u aċċessibbli għan-nies. Mal-Ministru Mirjam Dalli u s-Sindku tal-Kalkara Wayne Aquilina, il-Prim Ministru segwa mill-qrib xogħlijiet importanti ta' servizzi li qed jgħaddu minn taħt l-art biex jinqdew ir-residenti. Iż-żjara ntemmet fil-Kunvent tal-Kapuċċini fil-Kalkara fejn mal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonici u mas-Segretarju Parlamentari Alison Zera Faċivelli, il-Prim Ministru rarrestaw li qed isir fil-Knisja Konventwali. Ir-riġenerazzjoni li rajt hija wkoll il-preservazzjoni tal-karatteristiċi tal-Kottonera, saħaq il-Prim Ministru f'messaġġ fost oħrajn li rappreżentanti tal-Aqdiet u lis-Sindki u lill-Kunsilliera fil-Kottonera li kienu għand il-Kapuċċini. F'messaġġ importanti Dr. Abela rimarka sinerġija li jeħtieġ li jkun hemm bejn il-Kunsilli Lokali, l-entitajiet u l-korporazzjonijiet li qed jaħdmu flimkien fuq Kottonera li tixraq ar-residenti u dawk li jżuruha. Il-Prim Ministru faħar ukoll il-kontribut tal-Aqdiet fil-ħajja tal-komunità u semma l-irwol ċentrali li għandhom il-Kunsilli Lokali li jistgħu iwettqu l-aspirazzjonijiet tar-residenti.